Waqt konferenza virtwali tal-Commonwealth dwar l-avvanz lejn il-futur b'teknoloġiji emerġenti u intelligenza artifiċjali, il-Ministru fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru responsabbli għall-Iżvilupp Sostenibbli u l-Kundizzjonijiet tal-Impjieg Carmelo Abela saħaq dwar l-importanza li l-ħaddiema Maltin jimxu id fit mal-avvanz teknoloġiku. Biex aħna nkomplu ninvestu u kif aħna dal-pajjiż inkomplu nagħmlu aktar diġitali billi noħolqu aktar opportunitajiet ta' xogħol f'dan il-qasam. Naturalment, lil mill-istrateġiji u lil mill-pjani tal-Gvern huwa importanti li jkun hemm l-assistenza meħtieġa fil-qasam edukattiv fejn dan huwa essenzjali biex naturalment inħarġu l-ħaddiema tal-lum u ta' għada. Fl-intervent tiegħu il-Ministru Abela nfasizza wkoll dwar id-dritt tal-mistrieħ fejn il-ħaddiema ma jirċivux komunikazzjoni relatata max-xogħol waqt il-ħin liberu tagħhom lil minn fuq il-post tax-xogħol. Fl-aħħar mill-aħħar irridu naraw ukoll li dawk il-ħaddiema li jkunu qed jaħdmu fil-qasam ta' l-AI u d-dinja diġitali dawn ukoll ikollhom id-dritt għal mistrieħ tagħhom. Allura irdu nitkellmu fuq il-kunċett ta' the right to disconnect li ħaddiem mhuwiex mistenni li jibqa' qisu impjegatu jaħdem il-ħin kollu. Il-Ministru analizza kif dawn l-aħħar xhur il-pandemija ġabet sfidi magħha, iżda wkoll ħolqot opportunitajiet, fosthom kif l-użu tat-teknoloġija tista' tqarreb in-nies aktar viċin. Opportunità li fi kliem il-Ministru Abela tagħti lill-54 pajjiż iċ-ċans li jassiguraw li 2.4 biljun ċittadin, jiġifieri terz tal-popolazzjoni globali, jaħdmu eqreb xulxin f'dinja li kull ma jmur qed issir aktar globalizzata.